Il-Gvern se jalloka madwar 10 miljun euro mill-pakkett ta' fondi Ewropej li ngħatat Malta biex issir proġett pilota dwar il-housing affordabbli. Dan tħabbar fil-Parlament mill-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Srinzo Azzopardi waqt it-tieni qari tal-abbozz ta' liġi li jimplementa l-miżuri tal-baġit ta' din is-sena. Il-Ministru spjega li l-Kummissjoni Ewropea bħalissa twettaq il-midterm review li jippermetti li l-Istati membri jdawru parti mill-fondi allokati lejn prioritajiet ġodda. F'dan il-kuntest Malta talbet li parti mill-fondi jintużaw biex tissaħħaħ l-offerta ta' housing affordabbli. Srinzo Azzopardi sostna li l-Gvern irid ikompli jaħseb f'kulħadd u jsaħħaħ miżuri li jagħtu aktar opportunitajiet lil min jixtieq jixtri d-dar tiegħu bi prezzijiet li jistgħu jintlaħqu u enfasizza li ekonomija b'saħħitha u stabbli tibqa' kruċjali biex dawn l-inizjattivi jirnexxu u jilħqu lil aktar familji Maltin u għawċin. Pajjiżna li lin mill-housing soċjali li forsi jolqot kategoriji ħanajdu hekk differenti ta' nies għandu bżonn ukoll housing affordabbli. Dan il-qasam illi jolqot numru ta' nies illi wkoll irridu ntuhom l-opportunità biex inżidu l-opportunità lil min irid ikollu il-housing l-akkomodazzjoni tiegħu permezz ta' inizjattivi ta' housing affordabbli.